Mhix skuża li qiegħed nispjega l-motivazzjoni tagħha. Żewġ affarijiet li m'għandhomx jaqsmu flimkien, waħda aħna favur tagħha, waħda għandna riservi fuqha. Il-Gvern tlab li ripetutament biex jifridhom. Sal-aħħar ġurnata jien qomt fil-Parlament nagħmel l-ispjega tal-Oppożizzjoni. Aħna qed nagħtu r-raġuni tagħna u nixtiequ illi r-raġuni tagħna nispjegawha lin-nies għaliex hemm raġuni. L-astensjoni tagħna hija pożizzjoni. U mhijiex irtirar minn pożizzjoni, kien hemm għażliet oħra li stajna nagħmlu, pereżempju free vote. Aħna dirilna li m'għandniex nagħtu free vote għaliex propju li rid jagħmel il-Gvern huwa li jaqsam lill-Oppożizzjoni mentri minflok preżentajna grupp maqut. Kien hemm għażla oħra, stajna kieku vera aħna naħarbu mid-deċiżjoni ma nattendux il-Parlament. Morna l-Parlament ivvutajna u spjegajna l-vot tagħna. Sa kienet diffiċli li tasal għal li bħala partit tasal deċiżjoni li tastienu u fl-istess ħin il-pożizzjoni personali tiegħek fuq is-suġġett. Ara, iva diffiċli kienet għaliex aħna fil-partit tagħna għandna femijiet differenti. Però jinkburi illi l-Partit Nazzjonalista kontra l-attentat ċar tal-Gvern li jipprova jaqsmu, żamm sott u żamm maqut. Dik hija r-riżultat tad-deċiżjoni tal-vot ta' nhar it-tnejn. Illi minkejja li l-Gvern prova jaqsam lil Partit Nazzjonalista mar nexxilux u l-Partit Nazzjonalista żamm maqut. Dik hija rebħa kbira għall-Partit Nazzjonalista. Dwar il-pożizzjoni personali tiegħi, jiena naħseb illi hemm l-interess komuni tal-partit illi għandu jkun il-fuq minn kull fema personali ta' kull individwu. U kulħadd għandu jagħmel pass biex jara x'inhu l-aħjar fl-interess tal-laqda tal-partit tiegħu. U allura naħseb illi ikun żball jekk kull individwu jgħod jgħid ma jien xtaqt nagħmel hekk u xtaqt nagħmel hekk. Kull individwu ivvota l-istess min-naħa tal-Oppożizzjoni. U kull individwu għam bil-wifqaw għal minkejja x'seta' kienet l-opinjoni personali tiegħi jien irrid grupp maqut. Għal din ir-raġuni illi żewġ affarijiet illi m'hemm m'għandhomx jaqsmu ma' xulxin qegħdin jitpoġġew flimkien. Ma allura wieħed jista' jgħid kważi kważi li l-Partit Nazzjonalista poġġa l-interessi tiegħu li jidher maqut qabel l-interessi ta' din il-minoranza. Le, poġġa interessi oħrajn, pereżempju l-interess ta' tfal. Fejn huma l-interess ta' tfal f'dan kollu? Ir-riserva li għandna aħna, ir-riserva li għandna aħna fuq din il-liġi hija motivata mill-interess tagħna li għandna tfal. Fejn huma l-interess ta' tfal f'dan kollu? Aħna qegħdin nitkellmu għal dak li kieku l-interess ta' tfal ġi garantit, li kieku l-interess ta' tfal ħad naħsibu f'din il-liġi billi studjajni aktar il-kwistjoni ta' kejjed options qabel il-Gvern qabatu defisa fiha, kieku aħna konna nkunu maqudin favur il-liġi kif spjegajt fil-Parlament. Imma Simon Busuttil, kieku kien hemm free vote, kif kien jivvota? Simon Busuttil ma ridx illi jkun hemm free vote għaliex l-ewwel obbligu tiegħu Simon Busuttil huwa bħala kap tal-partit. Jiena qiegħed inkellmek bħala kap tal-Partit Nazzjonalista u m'inhiex lest illi dik ir-responsabbilità inneħħiha minn fuqi. L-ewwel obbligu tiegħi hi li nara li liġi tkun tajba u li l-grupp tiegħi, li l-partit tiegħi jibqa' maqut. Fih dan il-grupp parlamentari nerġgħu, nifhem illi kien hemm nies jaħsbu mod, nies jaħsbu mod ieħor, tajt taħseb il maġġoranza kienet favur illi tastienu, jew favur li tivvutaw kontra, jew favur. L-unanimità fil-grupp kienet biex nastienu. L-unanimità. Mhux id-deċiżjoni finali tinsaqsi. Imma bir-rispett kollu, hemm deċiżjoni waħda tal-Partit Nazzjonalista. Din ġiet espressa unanimament fil-Parlament. L-attentat ta' Joseph Muscat li jipprova jkisser lil Partit Nazzjonalista mar nexxiex. Kif ħassejtek intu ħireġ nhar it-tnejn mill-bini tal-Parlament meta kien hemm dik ir-reazzjoni ħanajdu min-naħa tal-forma? Dik ir-reazzjoni kienet l-għonet orkestrata mill-Partit Laburista irrid appuntu joħloq sitwazzjoni illi fija jipprova jattakka lil Partit Nazzjonalista. Naħseb illi hija ta' dispjaċir illi inti toħloq dik it-tip ta' klima, dik it-tip ta' ambjent meta aħna għamilna xogħolna kif jidrilna li huwa l-aħjar fl-interess tan-nies kollha illi nirrappreżentaw. Aħna u ħirġin mill-Parlament
kien hemm attakki, insulti fil-konfront tagħna bħala membri tal-Oppożizzjoni, però fil-politika inti trid tieħu deċiżjoni u mbagħad terfa' ir-responsabilità tagħha. Aħna lesti illi nerfgħu ir-responsabilità.